Waqt li l-Ministri u uffiċjali tal-Gvern jistgħu jattendu għall-attivitajiet mingħajr miżuri restrittivi, il-kumplament tal-poplu għadu jrid jobdi r-regoli imposti mill-Ministeru tas-Saħħa dwar il-pandemija. Diversi esponenti tal-Gvern, mhux binqas il-Prim Ministru Robert Abela, kemm il-darba njoraw regoli bħal il-biss tal-maskri. Dan fil-waqt li l-Malta Film Awards reġa' wera b'mod ċar kif dak li jordna l-Gvern għall-kumplament tal-poplu ma japplikax għalih. F'din l-attività li għalija attendew xejn inqas minn 3 ministri u numru kbir ta' uffiċjali pubbliċi oħra, il-maskri ma derhom kien u lanqas ma nżammu l-clusters kif mitluba mis-Supretendenza tas-Saħħa. Dan kollu fl-isfond ta' sfidi enormi li dawn ir-restrizzjonijiet poġġew u għadhom qed ipoġġu fuq ħafna persuni u oqsma differenti. L-editorial tal-Malta Today jikkontrasta dak li rajna jseħ fil-Film Awards ma dak li seħ fl-industrija tal-arti u jikkwota lil Howard Keith, president tal-MIA, illi jikkundanna dak li ġara u l-fatt li m'hemmx level playing field għal kulħadd. L-istess editorial jelenka numru ta' attivitajiet oħra li fihom inkissru r-regolamenti fosthom il-konferenza tal-gaming li saret f'Novembru u li għalija attendew eluf ta' persuni. Fil-waqt li min, per eżempju, attenda għal Malta Book Festival fl-istess perjodu, kellu jilbes il-maskra u jżomm id-distanzi. Intant din l-inkonsistenza qed turta ħafna lil Pawlini tal-Belt, li ftit tal-ġimatilu kienu prattikament ġew imwieda li se jkunu jistgħu joħorġu l-purċissjoni tal-10 ta' frar, tant popolari mhux biss mal-Beltin, iżda mad-dilettanti kollha tal-festi. Iżda issa it-talba tagħhom biex din l-attività issir mhux qed tkun milquha mill-awtoritajiet. Din il-mossa ġabet ukoll frustrazzjoni ġenwina mhux biss fost il-Pawlini, iżda anke ħafna dilettanti li kienu qed jistennew l-10 ta' frar biex jerġgħu jibdew iduqu toma żgħira ta' dik li hi il-festa Maltija.